Il-kap nazzjonalista Adrian Delija raġa ddikjara li huwa kontra l-investiment ta' 700 miljun euro sabiex jitranġaw it-toroq kollha f'pajjiżna. Skontu b'dan l-investiment ma solvi xejn. Tagħna mhix soluzzjoni illi aħna ma nibnux it-toroq sew mill-qiegħ b'dak illi hemm bżonn fl-infrastruttura mhijiex is-soluzzjoni. Dik hija nefqa ta' 700 miljun l-ikbar kif qal il-Prim Ministru li mhux solvi xejn. Iżda l-Prim Ministru wieġeb lil Adrian Delija li bosta toroq f'Malta huma sfrakassati. Il-Prim Ministru fakru fi studju tal-ekonomista Gordon Cordina li analizza 7 mill-proġetti li qegħdin isiru fit-toroq tagħna. L-istudju wera li x-xogħlijiet fit-toroq se jwasslu biex jonqos bi 62,000 tunnellata tal-emissjonijiet fl-arja. L-istudju wera wkoll li s-sewwieqa se jagħmlu 5 miljun sija inqas ta' vjaġġar u se jifrankaw bejniethom 25 miljun euro fi fuel. Ma nafx jien jekk għandek x'helikopter u ddurx bil-helikopter inti madwar il-pajjiż għax jien bil-karozza ndur u t-toroq ta' pajjiżna ilhom snin sħaħ sfrakassati. U issa kien hemm bżonn li jsir din il-qala. Iva, ħajtkun qed tifranka emissjonijiet mhux ħadtkun qed iżidhom, ma nafx jekk ġibdulekx l-attenzjoni. Kien hemm studju ta' Dr. Gordon Cordina. Fid-dibattitu kompli toħroġ l-inkonsistenza ta' Adrian Delija wara xahar kampanja jitkellem u jbeżza bl-abort qal li jkun il-pajjiż li jiddeċied jekk jidħolx l-abort jew le u mhux l-Unjoni Ewropea. Sew li tajt illi hija fl-għażla tal-pajjiż illi hu jagħmel il-leġiżlazzjoni. Hawnhekk il-Prim Ministru rimarka kif il-Partit Nazzjonalista meta jkun daru mal-ħajt juża l-kampanja elettorali biex ibeżza. Dak li qed jagħmel Dr. Delija huwa bħal predeċessuri tiegħu. Meta jkun daru mal-ħajt jaqbad jivvinta kwistjoni, jivvinta firda fejn din il-firda ma teżistix. Adrian Delija kritika l-Gvern għax skontu telefondi Ewropej u ma sellifx. Iżda l-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar lil Adrian Delija li pajjiżna m'għandux bżonn fondi biex jissellef għax għandu ekonomija b'saħħitha u rendit f'surplus. Għal kap tal-Oppożizzjoni xi ħaġa totalment skorretta li ntilfu fondi Ewropej. Dan il-pajjiż ma tilef laqqas ċenteżmu wieħed minn fondi Ewropej qed jirrepet il-kap tal-Oppożizzjoni dak li sfortunatament bellal wieħed mill-kandidati tiegħu illi hemm xi fondi li ma tħallniex għalihom. Dak huma self. Aħna l-grazzja tal-għandna surplus. Ma nix għalfejn noqogħdu niddejnu. Jekk għandna l-flus tagħna xi trid toqgħod tiddejjen tagħmel biex noqgħod nabbi lil uliedna u li tuliedna bl-interessi bl-maxijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.